Nagħtu bidu għall-Ewkaristija bil-inkantaw qawwi qlubna biex lilħna minn fomna. Kant numru 113, 113.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nati merħba speċjali l-lum l-tfal li għamlu l-ewwel tqarbina. Nispera li jintom ferħanin li Ġesu ġi fil-qalb tagħkom u l-lum se takkompanjawh mat-toroq sbieħ tal-belt Aziza tal-Imdina. Nirringrazzja ħafna anke lill-Venerabbli Arċikonfraternità ta' San Giuseppe tar-Rabat tal-Imdina u lill-Eċċellenza tiegħu il-Logotenent Robert u lill-membri kollha tal-Ordni Ekwestriju tal-Santo Sepulcru tal-Qabar imqaddes tal-Irxoxt tal-Mulej. Aħna ltqajna biex namlu festa lil dan il-misteru kbir. Is-saċerdotek jgħid dan u l-misteru tal-fidi. U ltqajna biex namlu festa. Li fuq kollox tkun festa li lil Ġesu ngħidulu grazzi tal-li ivvintajt mod kif tkun ħaj magħna biex tkun ikel għar-ruħ tagħna. Issa aħna nafu li midinbin li Ġesu ħafna drabi konna ngħidulu sorry mhux hekk, issa flimkien ma' tfal se ngħidu t-talba tal-indiema l-qasira. Ngħiduha flimkien Mulejja Alla tiegħi, inti tħobbni ħafna, jiddispjaċini tal-li għatlek le bid-dnubieti, mill-lum il-qudiem bil-għajnuna mqazza tiegħek ma nerġax nagħmel dnubiet iżjed u rrid inħobbok fuq kollox. Eħenna li Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bone voluntatis, amomus se, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agemus tibi, propter Maria,
in gloria Dei Patris. Nitolbu u Alla dan is-sagrament tal-aġeb ħalletinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li intalla u teħxu s-saltan malla l-missier fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Melkisedek, sultan ta' Salem, li kien assis tal-Eloj, Alla l-Loli, ħareġ bil-ħobs u bl-inbid. U birek lil Abram u qal: Imbirek Abram minn Alla l-Oli li għamel is-sema u l-ard, u imbirek Alla l-Oli li reħa fidejk l-edewwa tiegħek. U Abram taħler xhur minn kollox. Il-kelma tal-mulej. Rodu ħajr. Inti assis al dejjem bħal Melkisedek. Inti assis al dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil-sidi oqgħod fuq l-eminti saman qiegħed l-edewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Inti assis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion aħkem f'nofs l-edewwa tiegħek. Inti assis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-sebħ bħannida jinnissiltek. Inti assis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobx bih, inti assis għal dejjem bħal Melkisedek.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien irċevejt minant il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal-ħobs u wara li ratti l-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Ecce panis angelorum, factus cibus viatorum, vere panis filiorum, non mittendus canibus. In figuris presignatur, cumis moratur, agnus pasce deputatur, datur manna patribus. Bone pastor panis vere, Iesu nostri miserere, tu nos pasce nos tuere, tu nos bona fac videre, in terra viventium. Tui cunctacis et vales, qui nos pascis ex mortales, tuos ibi commensales, coeredes et sodales, fac sanctorum civium. Amen. Alleluia. Alleluia,
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qed ikellem il-folol fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm, resqu leħ it-tnax u qalulu. Ibagħthom in-nies ħajmorru fl-irħula u rtietzet tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżdu qalilhom, għatuhom intom x'jieklu. Qalulu, m'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet, jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar il-5,000 raġel u qal lid-dixxipli tiegħu, qegħduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, rafa' għajnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom u tom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u l-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fit-12 qoffa. Il-kelma tal-mulej. Kulħadd kiel u xeba u l-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fit-12 qoffa. X'kienu kielu? Liema ikel kien xebba lil tant nies u għall-ikel li kien offra Ġesu mill-imħabba tiegħu. Ma offriex dal-ikel waħdu, imma miegħu ġabar ukoll lid-dixxipli tiegħu lill-apostli għatuhom intom x'jieklu. Dan ir-rakkont jiftħilna tieqa fuq il-qalb ta' Ġesu, il-mod kif Ġesu iħobb. Resqu lejh it-12 u qalulu ibagħthom in-nies ħajmorru lura fl-irħula u l-irtietzet tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa. L-istedina ta' 12 il Ġesu kienet li jgħidilhom issa jiena kellimtkom, fejjaqtkom ukoll, issa l-ikel u l-mistrieħ ħudu ħsieb intom. Ir-risposta tal-imgħallem tabbina b'responsabbiltà kbira. Għatuhom intom x'jieklu. M'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U minn din l-offerta f'qajra il-mulej jitma' ġema kbira. Refa' għajnejh lejn is-sema, berikhom dawn il-5 ħobżiet u
u żewġ ħutijiet u qasamhom. Tom lid-dixxipli biex jinewluhom lin-nies. Kulħadd kiel u xeba'. Li nixtieq li napprezzaw f'din l-okkażjoni din is-sena huwa li dak li jagħmel Ġesu ma jagħmlux waħdu. L-insistenza tiegħu hija li aħna miegħu biex inwasslu lid-dinja l-imħabba tiegħu. Kważi l-inkwiet tiegħu għan-nies li wara li semgħuh u wara li fejjaqhom ma kellhomx fejn jistrieħu, ma kellhomx jieklu. U se jagħmel il-parti tiegħu imma aħna miegħu. Għaliex dak li se jagħmel ma jagħmlux mingħajrna, irid jagħmlu permezz tagħna u magħna. U hekk ukoll il-misteru tal-Ewkaristija. Meta hawn il-lejl qabel ma bata, jiġifieri ħamis, ix-xirka, qabad il-ħobs u qal dan hu ġismi, qabad il-kalċi u qal dan hu demmi, ma waqafx hemm. L-12 lill-istess 12 li kienu madwarhom qalilhom għamlu dan b'tifkira tiegħi. It-tifkira mhijiex sempliċement kommemorazzjoni, imma xi ħaġa li tiġġedded kull meta aħna nirrepetu l-kliem tiegħu. U għalhekk għażel li 12 ikunu dawk li jkomplu din il-memorja li hija ħajja, li hija it-tiġdid ta' dak li jagħmlu. Aħna is-saċerdoti mogħtija din il-qawwa minkejja id-djufija u d-nubiet tagħna li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bil-kelma ta' Ġesu il-ħobs jinbidel fil-ġisem tiegħu u l-inbit jinbidel fid-dem tiegħu. U l-bċejjeġ tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fit-12 offa. It-12 offa ifakruna fit-12 l-apostlu, fit-12 il-tribu ta' Iżrael. Il-mulej ipprovda għal dik il-ġemanies imma ried li dak li jagħmel jixteret mad-dinja. Meta aħna il-Kattoliċi irridu nfissru li l-kelma u l-qawwa ta' Ġesu huma universali, kattoliċi għax katolikos bil-Grik tfisser universali, tinfirex mad-dinja kollha. Niftakru f'dawn it-12 il-offa. It-12 il-offa huma is-sejħa li dak li għamel Ġesu jinfirex mad-dinja. Li jinġabar b'qima, ma jintremiex, ma jinħeliex. Imma wkoll jinfirex mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Ġerusalem il-ġdida, il-belt li jrid jibni l-mulej is-saltna ta' Alla għandha 12 bieb. U fuq kull bieb hemm l-isem ta' 12 l-apostlu tal-mulej. Dawn it-12 il-qfief, it-12 il-offa mimlija bil-bċejjeġ tal-ħobs li kien fadal, ifissru li l-Ewkaristija dak li bih jixtieq jitmana l-mulej, il-kelma tiegħu,
il-qawwa tal-Ispirtu tiegħu iridu jinfirxu matruf l-art kollha. Aħna llum nirringrazzjaw il-Alla ta' din is-sejħa. Waqt li nifmu li aħna l-koll imsejħin minn Ġesu biex nitimgħu lill-aħwa bil-kelma tajba, bl-eżempju tajjeb, bil-ħobs materjali lil min għandu bżonnu u bil-ħobs tal-Ewkaristija lil min jixxenna għalih. Il-barka ta' kull wieħed waħda minna hija dik il-barka li jfakkarna fiha is-saċerdot qabel nitqarbnu, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ħenjin, beati, imberkin. Aħna inħossuna mistiedna għal din l-ikla qaddisa u għalhekk nitolbuh il-mulej li hu jitmana bil-ħobs ħaj li huwa hu jagħtina wkoll il-qawwa inkunu ta' faraġġ, ta' wens, ikel għal ħaddieħor. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fis-solennità tal-ġisem u d-dem ta' Kristu ejjew nduru lejn il-missier u l-ħalliq tagħna u nitolbuh. Ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk biex il-Knisja fid-dinja kollha tara fil-kobor u l-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex Ġesu Ewkaristija ikun dejjem preżenti fid-deċiżjonijiet li nieħdu f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex
biex dawk it-tfal li qed iħejju ruhom biex jirċievu l-Ewkaristija l-ewwel darba ikunu malmin tajjeb mill-katekisti tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-morda tagħna li jilqgħu fi djarhom lil Ġesu Ewkaristija jarfu jaqdu t-tbatija tagħhom ma' dik ta' Kristu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-mejtin tagħna jgawdu għal dejjem il-frott tal-Ewkaristija li rċivew meta kienu magħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis, ibnek ta' ġismu u demmu għalina. Għatina l-kuraġġ biex inkunu donaturi tad-demm u bħalu ninataw għall-oħrajn u nagħtu t-tama tal-fejqan lil-morda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis aħna rrodulek ħajra x'int battinna lill-ibnek. Għajna biex nirċevuh b'qalbna safja u nqimuh bl-imġiba tagħna kull fejn inkunu bl-istess Kristu Sidna. Waqt li jittelew l-offerti u jitħejja l-artal, inkantaw dak li tajtna o mulejna. Numru 69. 69.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tjiba tiegħek mulejjati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u slim li b'mod mistiku ma nfissra f'dawn id-doni li qegħdin noffrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l-fuq Nerfawhom lejn il-mulej. niżħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewa u xira tassew mulej missir għaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodu lek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta nikru l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu id-demm imxerret għalina, nindafu minn ħtijitna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Għaddis tas-sewint mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes, u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm tas ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu
qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxuf il-lejli fi ħinat għalina, ħalħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħob u li xorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tijek mulej samati. Għalek mulej aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkun nistgħu niksbu l-wirt tal-magħżulin tiegħek mal-Verġi Mqadsa Ommalla Marija, mal-Apostlu Marti Grużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw itu dejjem għalina quddiemek. Għamel nidolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek fil-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u l-poplu kollu illi inti ksibt għalik. Il-qa bit-tjiba, it-talb u x-xewqat ta' il-familja illi inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sowwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja u l-ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmien.
biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' d-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Hawn miġburin Ġesu flimkien il-kant numru 93. 93. Madwar l-altar Ġesu maħbub, inġbarna l-kol biex inqimu, intlena d-dawl is-serħ tal-qlub. Ejja l-għaddux din qalbna l-bnantur. O sagrament ta' mħabba u slim, fi bruħna ssir il-ferħ bla Ġesu Aziz, biex nitolbuk u ħajr natuk. Inti tarruh il-ħofs qaddis, bil-ħeġġa ġejna jinfaħru. O sagrament ta' mħabba u slim, fi qlubna ssir il-ferħ bla nitolbu. Għamil mulejla aħna nduqu minn issa il-ħlewa li jagħtin ġarbu bid-dera tiegħek fis-sema, li hawnhekk inti tagħtina ħjiel tagħha fit-qarbin bil-ġisem u d-demm għażiż tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.